Aħna bħala MEA l-iktar ħaġa li hija importanti għalina u għall-membri tagħna hija li jkun hemm ugwaljanza bil-mod li ninvestu fis-settur. Jiġifieri, jekk hemm ċertu investiment li qed jingħata fl-internazzjonal, ma jistax ikun hemm diskrepanza daqshekk enormi fil-lokal. Għandna napprezzaw iżjed il-lokal, il-prodott Malti u iwa għandu jsir festival tajjeb, imma dan il-festival għandu jinkludi l-stakeholders lokali. Hekk saħqet Marija Nkalja, il-President tal-Assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-Industrija Lokali tal-Arti u d-Divertiment fid-dawn tal-fatt li l-Malta Film Commission nefqet madwar 8 miljun euro fuq żewġ edizzjonijiet tal-Mediterran Film Festival. Kif ukoll wara li fl-aħħar jiem sirna nafu li ntefqu 9 miljun euro fuq film ta' 10 minuti. Dan meta l-artisti lokali jingħataw biss €1 miljun fis-sena. Marija Nkalja spjegat ma' dan l-istazzjon l-importanza li meta jkunu se jorganizzaw xi festival jew jippreżentaw xi proposta fil-budget, in-nies fl-industrija lokali jiġu konsultati hekk kif din l-assoċjazzjoni tirrappreżenta l fuq minn 1000 membru fis-settur artistiku. L-iktar ħaġa li nenfasizzaw fuqha meta qed nitkellmu mal-gvern hija l-element ta' konsultazzjoni. Importanti li nkunu proattivi u nkunu inklużi f'daw il-consultation processes qabel ma jsir avveniment, qabel ma jsir budget, qabel ma jsiru ċertu fondi għalfejn. Għax aħna l-membri tagħna u l-esperti tagħna huma parti mis-settur, huma professjonisti fis-settur. Il-President tal-MEA qalet li bħala assoċjazzjoni jixtiequ li t-talent lokali ikun apprezzat iktar. Dan hekk kif hemm ħafna potenzjal fl-artisti lokali, tant li dan it-talent għandu wkoll jiġi offrut pjattaforma internazzjonali.